Żagħżugħ ta' 26 sena li kellu jiffaċċja akkużi li kkaġuna ġrieħi gravi fuq raġel ieħor waqt ġlieda mhux se jiffaċċja l-ġustizzja wara taħwida amministrattiva. Il-Journal Times of Malta jirrapporta li żagħżugħ tressaq f'Awwissu li għadda bil-kumpilazzjoni kellha tibda fil-15 ta' Settembru quddiem il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo. Iżda dakinhar tfaċċa biss l-akkużat, assistit mill-avukati Franco De Bono u Francesca Zarb, u ħadd mader min-naħa tal-prosekuzzjoni. Ismih kien differit għal 15 Ottubru bl-estensjoni għażmien biex il-prosekuzzjoni tressaq il-provi. Din il-proċedura tgħaddi lill-Ministeru tal-Ġustizzja u teħtieġ il-firma tal-President ta' Malta. Anki fit-tieni seduta l-prosekuzzjoni ma derritx u l-kawża kienet differita għas-27 ta' Ottubru. Dakinhar sar magħruf li t-tieni talba bil-miktub biex il-proċeduri jkunu estiżi qatt ma waslet lura mill-Uffiċċju tal-President. Kien hawnhekk li l-qorti ħelset lill-imputat mhux minħabba nuqqas ta' provi iżda minħabba nuqqas amministrattiv. L-Avukat Ġenerali appellat id-deċiżjoni u talbet għal smieħ mill-ġdid tal-proċeduri minħabba li hemm biżżejjed evidenza. Iżda l-imħallef Consuelo Xerri Herrera f'digriet ċaħdet it-talba u qalet li l-evidenza mresqa sa issa kienet tassew dgħajfa, b'ebda xhieda ma jkunu ppreżentati u lanqas il-prosekuzzjoni stess ma xedet. Il-qorti ma tistax tifhem kif b'dawn in-nuqqasijiet kollha l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali kien qed jippretendi li l-ewwel qorti ma teħlisx lill-imputat, ikkummentat l-imħallef Xerri Herrera.